Ma jiqfu xejn l-iskemi maħsuba biex joffru appoġġ finanzjarju lin negozji żgħar u medji. It-tnejn filgħodu tħabbru skemi ġodda b'investiment ta' 10 miljun euro li se jgawdu minnhom mal-250 intrapriża. L-iskema ta' diversifikazzjoni u innovazzjoni b'valur ta' 8 miljun euro se tgħin lin negozji jkopru parti mill-ispiża eleġibbli meta jinvestu biex idaħħlu fis-suq prodotti jew servizzi li huma aħjar jew iżjed avvanzati minn dawk li diġà joffru. Taħt din l-iskema intrapriżi jistgħu jirċievu għotja sa massimu ta' 200,000 euro, filwaqt li l-iskema ta' internazzjonalizzazzjoni se tgħin lill-intrapriżi u n-negozji sabiex ikabru n-negozju tagħhom barra minn xtutna. B'investiment ta' 2 miljun euro din għandha lan li jkun hemm partiċipazzjoni attiva fir internazzjonali li jippromovu n-negozju. L-iskemi hija maħsuba biex tassisti intrapriżi b'għotja sa massimu ta' 10,000 euro. Meta kien qed iniedi l-iskemi l-ġodda, is-Segretarju Parlamentari Ian Borch qal il-ġimgħa li għaddiet aktar minn 80 negozju u intrapriża issottomettew l-applikazzjonijiet tagħhom biex jirċievu għajnuna minn skemi ta' fondi Ewropej maħsuba biex jgħinu n-negozji jikbru jew jibdew, applikazzjonijiet li se jibdew ikunu analizzati. Borch qal li skemi bħal dawn huma importanti biex in-negozji u l-intrapriżi jkomplu jkabru l-ekonomija. Matul dan il-programm finanzjarju se jkollna investiment bla preċedent. Anke jekk l-ekonomija sejra daqstan tajjeb, naħsbu li issa anzi huwa żmien li nkomplu nagħtu dik l-għajnuna dik l-għodda anke finanzjarja li l-industrija sabiex tkompli tespandi, tkompli tkabbar, tiddiversifika u anke tesporta l-prodott tagħha lil imminxtutna. Din ovvjament iggarantixxi mhux biss li ikunu salvagwardjati l-impjiegi eżistenti imma anke hopefully ma' kull investiment ikun qed jinħolqu impjiegi ġodda u impjiegi aħjar milli diġà għandna fl-industrija.